Jekk tagħmel ix-xita nhar tar-Rużarju filgħodu tkun bikrija, jekk tagħmel minn nofsinhar il quddiem tkun imwaħħra. Hekk jgħid il-Malti u forsi veru għaliex għalkemm Ottubru beda bil-bnazzi, issa nistgħu ngħidu li x-xita qed tagħmel tagħha. Fl-aħħar sigħat niżlet ammont konsiderevoli ta' xita wara li firxa ta' pressjoni baxxa nħolqot eżatt fuq gżieritna. L-uffiċjal meteoroloġiku Brian Mikallef spjega kif diġà nqabżet il-medja tax-xita għal dan ix-xahar. Bħala medja l-Ottubru, xita għandek 75.6 mm u sissa da xahar għamel 99 mm. Biżna l-medja kważi 25. Bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-sibt, filmati li deru fuq il-medja soċjali uraw arar f'diversi lokaltajiet fosthom fis-Siġġiewi u fil-Mellieħa. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kkonfermaw li kellhom jintervjenu biex iċċaqalqu xi karozzi fin-Naxxar u San Ġiljan. F'Taslima fi triq Patri Marjanu, iġġerfet gallerija kawża tal-maltemp bit-tifrik spiċċa għat-triq. Sa dan it-tant kontrarjament għal dak li għaddej fit-Tramuntana fl-Ewropa, f'nofs il-Mediterran il-maltemp mistenni jkompli persisti għal ftit biex imbagħad jerġa' jeqleb għall-aħjar momentarjament. Bħala sistema li għandna fuqna bħalissa għandha tibqa' fuqna sa għada, sal-ħadd ukoll, ġifieri nibqgħu nistennew ħalbit tax-xita u anke possibilment bir-ragħad. Però minn nhar it-tnejn it-temp għandu jmur għall-aħjar, jkun pjuttost xemxi, però minn nhar ħamis il-qudiem nerġa' jibda jissaħħa u nerġgħu nistennew ix-xita.